L-aħħar ċensiment li sar tal-popolazzjoni Maltija wara li l-maġġoranza tal-anzjani u persuni b'diżabilità għadhom isibu l-wens, l-appoġġ u l-kura fid-djar tal-qraba tagħhom u minoranza żgħira tagħhom fil-fatt kellhom jiġu istituzzjonalizzati. Għall-ewwel darba l-kura ta' dawn il-persuni minn qraba tagħhom ser tkun ikonoxxuta bi premju li twaqqaf mill-President Mary Louise Coleiro Preca b'kollaborazzjoni ma' Caremark Malta. Il-President qalet li r-rwol soċjali u ekonomiku tal-carers li jaħdmu mingħajr ħlas ma jistax ikun kwantifikat u l-Premju Informal Carer Award għandu lan li jpremja dawn l-isforzi. Tiżommhom f'darhom u fil-komunità tagħhom u dak huwa l-aqwa mod ta' kif inti tibqa' tagħti kwalità ta' ħajja lil min għandu bżonn min idur bih, imma wkoll qed jagħmlu ġid kbir lis-soċjetà għaliex kieku kellhom dawn in-nies jiġu istituzzjonalizzati, hemmhekk imbagħad jiġi pis ukoll fuq it-taxxi. Allura rridu nħarsu lejn l-informal carers b'apprezzament kbir, mhux tal-familja stiża biss imma tas-soċjetà kollha. Indirizzaw ukoll konferenza tal-aħbarijiet ir-raġel tal-President ta' Malta li b'ton emotiv irrakkonta l-esperjenza personali tiegħu bħala carer u ħeġġeġ għall-appoġġ emozzjonali li dawk li jaqdu dan l-irwol. Is-Sur Preca qal li dawn il-carers huma eżemplari għas-soċjetà u b'emilhom juru li kapaċi jinsew lilhom infushom biex jeddedikaw ħinhom u ħidmiethom għal ġid tal-oħrajn.